Fisem il-Ministru Provinċjal nixtieq nilqakom għal din il-lezzjo tal-Vanġelu tar-Rabaħat tar-Randan 2015. Ser imexxi din il-lezzjo Fader Elix Xerri, il-Pirjoll tal-Komunità Karmelitana tal-Belt bħala rappreżentant tal-Ministru Provinċjal tal-Ordni tal-Patrijiet Karmelitani. Kif issir l-intronizzazzjoni tal-kelma li tintroduċina għal din il-lezzjo, aħna sejrin nilqawha permezz tal-kant Ftakar Fina, numru 28. Ftakar fina mulej għaliex tlifna, id-dawl tiegħek u l-farraġ tal-qlub. Ħenna lina u f'ismek eħlisna mil-ħsarat li ġarrabna fid-dnub. Tħallasni xomulej fuq li motti, insa l-ħtija ta' wliedek dajfin. Naddafna mitbajja ta' ruħna sabiex ngħixu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nitolbu. U Alla inti tagħti il-premju lit-tajbin għall-merti tagħhom u l-maħfra lill-mitinbin għall-indiema tagħhom. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tħenna lina biex nistqarru illi aħna ħatja u hekk naqilgħu il-maħfra ta' dnubitna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wifqa għal qari tal-Evanġelju. Gloria u tifħir lilek Kristu. Flimkien. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan.
F'dak iż-żmien fost dawk illi telgħu biex iqimu lil Alla fil-festa kien hemm xi Griegi. Dawn marru għand Filippu illi kien minn Betzajda tal-Galilija u talbuh: Sinjur, nixtiequ naraw lil Ġesu. Filippu mar jgħid l-Indri, u mbagħad Indri u Filippu marru jgħidu lil Ġesu. U Ġesu weġibhom: waslet is-sija illi fiha bin il-bniedem ikun glorifikat. Tassew ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb il-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien, hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili il-missier jagħtih ġieħ. Issa qiegħed inħoss ruħi mħawda u x'naqbad ngħid: Missier, eħlisni minn din is-sija, imma jien għalhekk ġejt għal din is-sija. Missier, għati glorja lill-ismek. Dak il-ħin instema' leħen mis-sema. Jiena diġà glorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. In-nies li kienu hemm semgħuh u qalu li kien qiegħed iriegħed. Oħrajn qalu kellmu xi anġlu. Ġesu wieġeb: dan il-leħen ma ġiex għalija imma għalikom. Il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja. U meta nintrefa' l fuq mill-art, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. U għal dan biex jurihom bliema mewt kien sejjer imut. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-ħaġġ. Hemm kelma waħda li taqsam l-Evanġelju skont San Ġwan f'żewġ partijiet. Il-kelma hija sija. Ġesu jitkellem is-sija li għadha ma waslitx u s-sija li waslet. U t-tifsira ta' din il-kelma sija f'dal-Evanġelju għandha x'taqsam mal-passjoni, mal-mewt u mal-qawmien ta' Ġesu. Minħabba li din il-kelma sija taqsam l-Evanġelju fi tnejn, l-istudjużi ta' dan l-Evanġelju għażlu li jsejħu l-ewwel parti ta' dan l-Evanġelju, jiġifieri mill-kapitlu 1 sa 12 bħala l-ktieb tas-sinjali. Din l-ewwel parti tal-Evanġelju tissejjaħ il-ktieb tas-sinjali minħabba li f'dawn l-ewwel kapitli insibu rrakkuntati s-seba' sinjali jew mirakli ta' Ġesu. It-tieni parti tal-Evanġelju mbagħad jiġifieri mill-kapitlu 13 sal-kapitlu 20, l-istudjużi ta' dan l-Evanġelju jsejħula bħala l-ktieb tal-glorja, għaliex hawnhekk l-Evanġelista jirrakkonta il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu ippreżentati f'dan l-Evanġelju bħala il-mument tal-glorifikazzjoni ta' Ġesu. Dak li hu interessanti ninnutaw huwa li f'din it-tieni parti tal-Evanġelju, l-Evanġelista San Ġwan jiddedika 8 kapitli sħaħ għall-aħħar ġimgħa ta' Ġesu. Biex ikun aktar eżatt huwa jiddedika 7 kapitli għall-aħħar 24 sija ta' Ġesu, jiġifieri mill-kapitlu 13 sal-kapitlu 20. Filwaqt li l-kapitlu ta' wara
il-kapitlu 20, jiġbor fih l-aħħar 7 ijiem ta' Ġesu li fihom bħala Kristu l-xuxtat baqa' jidher lid-dixxipli. Dan juri x'importanza kbira ir-raba' evanġelista jagħti il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Is-silta li l-Knisja qed tipproklama fil-5 ħat tar-Randan insibuha propju fl-aħħar tal-ewwel parti tal-Evanġelju, f'dak li qed insejħulu bħala l-ktieb tas-sinjali. U nistgħu nqisu din is-silta bħala il-konklużjoni tal-ħajja pubblika ta' Ġesu li mbagħad wassal sabiex tintroduċi il-passjoni ta' Ġesu. Din is-silta fil-fatt nisibuha fl-aħħar tal-kapitlu 12 tal-Evanġelju skont San Ġwan. Dan il-kapitlu huwa magħmul minn sekwenza ta' 3 ġrajiet. L-ewwel għandna id-dilka ta' Ġesu f'Betanja, imbagħad għandna id-daħla ta' Ġesu fil-belt ta' Ġerusalemm u wara għandna ir-reazzjoni ta' Ġesu wara li xi Griegi xtaqu jaraw lilu. Il-bidu tal-kapitlu 12 huwa immarkat minn spostament ta' Ġesu li 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid mar Ġerusalemm fil-waqt li waqaf għal ftit f'Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien għadu kemm qajmu mill-imwiet. Ir-rakkonta wara imbagħad dak tad-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm huwa immarkat b'nota kronoloġika fejn naqraw fil-vers 12 fil-jum ta' wara. It-tielet kwadru mbagħad jidhru personaġġi ġodda fir-rakkonta tal-Evanġelju. Dawn huma xi Griegi li waslu Ġerusalemm għal festa tal-Għid sabiex iqimu lil Alla. Dawn marru għand Filippu bit-talba li xtaqu jaraw lil Ġesu. Filippu l-ewwel imur għand Indri u wara it-tnejn flimkien imorru għand Ġesu. Ġesu jirreaġixxi għal din it-talba ta' dawn il-Griegi b'diskors ta' rivelazzjoni li joħodna mill-versi 23 sa 28 li jibda bitħabbira solenni dwar il-glorifikazzjoni ta' bil il-bniedem u li mbagħad jiżviluppa b'riflessjoni li toħodna għal żewġ temi oħra, dik tal-passjoni u l-mewt u t-tema tal-ġudizzju. Id-diskors ta' Ġesu jibda b'sentenza li tikkonċentra fuq ix-xbija tal-ħabba tal-qamħ li għandha żewġ għażliet. Dik li tmut jew li ma tmutx, konsegwenzi rispettivi, jiġifieri li tibqa' weħida jew li tagħmel il-frott. Fil-kliem li jiġi wara imbagħad il-lingwaġġ ta' ġbija preċedenti huwa tradott f'dak li wieħed iħobb il-ħajja tiegħu jew li jobgħod il-ħajtu li jfisser li titlef jew issalva ħajtek għal ħajja ta' dejjem. Fit-tielet sentenza li titlef ħajtek ifisser taqdi u timxi wara Ġesu. Azzjonijiet li għandhom konsegwenza ta' ġieħ jew ta' onur min-naħa ta' Alla l-Missier. Fit-tieni parti tad-diskors ta' Ġesu ġifieri mill-versi 27 sa 28 huwa okkupat minn kliem li jirrifletti dak li kien għaddej minnu Ġesu u li esprimi dak li naqraw fis-Salm 6 fil-versi 4 sa 6. L-istat imħawwad interjuri li kien jinsab fih Ġesu. Permezz ta' mistoqsija Ġesu jgħid li ġie propju għal din is-sija. Din il-frażi tikkorrispondi għal talba ta' glorifikazzjoni li ssib il-konferma tagħha fil-leħem mis-sema li jagħmel appell għal glorifikazzjoni li diġà seħħet filwaqt li jissikura glorifikazzjoni fil-futur. Din il-ħaġa tiġi interpretata b'mod żbaljata mill-folla preżenti. Għal xi wħud dan il-kliem kien sempliċiment ħsejjes tar-rat. Għal oħrajn dan kien leħen ta' xi anġlu. Ġesu jwieġeb sabiex
jippreċiża u jikkoreġi li l-komunikazzjoni divina mis-sema ma kinitx indirizzata għalih imma għal folla preżenti. Tajjeb ninnutaw hawnhekk li f'dan l-Evanġelju ta' San Ġwan ma nsibux rakkuntat l-episodju tal-Magħmudija ta' Ġesu li fih il-leħem mis-sema jiddikjara li Ġesu bħala l-iben għażiż tal-missier. Lanqas ma nsibu f'dan l-Evanġelju ir-rakkont ta' trasfigurazzjoni li fih il-leħem mis-sema jassigura lid-dixxipli li dan kien l-iben l-għażiż tal-missier li fih huwa taxxaq flimkien mal-istedina għad-dixxipli sabiex jisimgħu lilu. Minflok, l-Evanġelista San Ġwan fit-tmiem il-ħajja pubblika ta' Ġesu jagħtina dan l-episodju li qed nimmeditaw fuqu li jfakkarna kemm fix-xena tal-Magħmudija ta' Ġesu kif ukoll f'dik ta' trasfigurazzjoni tiegħu. Permezz tal-leħen li nstema' mis-sema li ddikjara jiena diġà igglorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. Permezz tat-tieni diskors ta' rivelazzjoni, Ġesu imbagħad iħabbar il-ġudizzju ta' din id-dinja. Fil-waqt li jispjega li l-waqt tas-salib kellu jkun il-waqt li permezz tiegħu Ġesu kien se jiġbed il-bnedmin kollha lejh. L-awtur jintervjeni billi jispjega dan il-kliem ta' Ġesu bħala it-tħabbira fuq il-mewt tiegħu. Bil-kodbanijiet il-ġemma ser inkantaw l-ewwel żewġ strofi mill-innu u qalb ħanina numru 111. sabiex
Naddu issa għal-fażi tal-meditazzju f'din il-lezzju. Is-silta li qed nimmeditaw fuqha tiftaħ b'din in-nota. Fost dawk li telgħu biex iqimu lill-Alla fil-festa kien hemm xi Griegi. Il-fatt li l-Evanġelista San Ġwan qed jippreżenta lil daw il-pagani fost dawk li telgħu Ġerusalemm mal-festa tal-Għid sabiex iqimu lill-Alla jindika li dawn kienu fost dawk il-Griegi pagani ikkonvertiti li kienu jemmnu f'Alla ta' Iżrael, li kienu jħarsu l-liġi, jitolbu u jagħmlu emejjel ta' karità u li kienu ispirati u miġbudin mir-reliġjon Ludija. Dak li hu interessanti ninnutaw huwa li l-episodju ta' qabel din in-nota jispiċċa b'dan il-kliem fejn naqraw. Imma l-Fariżej bejniethom qalu qegħdin taraw kif mintom se tagħmlu xejn, ara id-dinja kollha sejra warajh. Il-wasla ta' daw il-Griegi, jiġifieri persuni li ma kinux Lut, kienet qed tikkonferma din ir-reazzjoni tal-Fariżej. Kemm tassew kulħadd kien qed jiġġennen għal wara Ġesu. Nistgħu ngħidu wkoll li din ix-xena ta' daw il-Griegi li waslu Ġerusalemm jistaqsu biex jaraw il-Ġesu tikkorrispondi għax-xena tal-Maġi li nsibuha rrakkuntata biss fl-Evanġelju skont San Mattew. Il-Maġi wkoll kienu persuni pagani imma li mqanqlin mid-daw tal-istilla marru jfittxu bit-tama li jaraw is-sultan tal-Lut li twilet. U bħalma l-wasla tagħhom f'Ġerusalemm qajmet suspett, ostilità u waslet għax-xewqa li jiġi maqtul is-sultan li twilet, hekk ukoll il-wasla ta' daw il-Griegi kienet ġiet fl-istess żmien meta l-awtoritajiet reliġjużi Lut kienu qed jippjanaw kif kellhom joqtlu lil Ġesu. Imbagħad is-silta tkompli tgħidilna kif daw il-Griegi ma marrux direttament għand Ġesu. Minflok huma marru għand Filippu li kien minn Betsajda tal-Galilea. Filippu min-naħa tiegħu ma jmurx lanqasu direttament għand Ġesu biex iwassal it-talba ta' daw il-Griegi li xtaqu jarawh. Minflok naqraw li Filippu mar għand Indri, l-ewwel fost id-dixxipli li jiġu msejħa fl-Evanġelju ta' San Ġwan. Imbagħad Indri u Filippu marru jgħidu lil Ġesu. Lil dawn iż-żewġ dixxipli insibuhom diġà flimkien fl-episodju tal-miraklu ta' tkattir tal-ħobs fil-kapitlu 6 ta' dan il-Vanġelu. Meta wara li Filippu jiskanta minn fejn kienu se jġibu flus sabiex jitimgħu folla kbira, Indri fakkar li kien hemm tfajjel li kellu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet. Mhuwiex b'kombinazzjoni mela li Indri u Filippu, iż-żewġ dixxipli li ltaqgħu l-ewwel ma' Ġesu u li jisimhom għandu oriġini Grieg u li t-tnejn kienu minn Betsajda huma involuti fil-laqgħa ta' daw il-Griegi. Din il-katina li tinħoloq sabiex wieħed jasal għand Ġesu tfakkarna fil-klima tar-rakkonti tas-sejħa tad-dixxipli. U allura hawnhekk f'din is-silta wkoll ninsabu f'kuntest vokazzjonali, f'kuntest tas-sejħa tad-dixxipulat. L-Evanġelista San Ġwan ma jgħidilna xejn jekk Ġesu laqax it-talba ta' daw il-Griegi li xtaqu jarawh. Dak li huwa żgur huwa li l-post tal-pagani fir-relazzjoni tagħhom ma' Ġesu f'dan l-Evanġelju kellu jintwera wara il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib kif kien ħabbar Kajfa il-qassis il-kbir bla ma kien jaf kien qed jinterpreta it-tifsira tal-mewt ta' Ġesu kif jispjega tajjeb dan l-Evanġelista meta jikkummenta fuq il-kliem ta' Kajfa
meta fil-kapitlu 11, versi 51-52 jikteb hekk. Kajfa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għall-ġens kollu, u mhux għall-ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemgħa waħda l-ulied ta' Alla li kienu mxertin. Fil-fatt Ġesu ma jwieġibx direttament lill-Griegi li xtaqu jarawh. Minflok fit-tweġiba tiegħu Ġesu jindirizza lid-dixxipli, dawk li kellhom ikomplu il-missjoni tiegħu. U fit-tweġiba tiegħu Ġesu juri kemm lilhom kif ukoll l-oħrajn fejn kellhom jarawh. Lil Ġesu issa kellhom jarawh fuq is-salib, il-post li minnu kellu jiġbed il-bnedmin kollha lejh. U għalhekk li Ġesu jirreaġixxi għax-xewqa ta' dawn il-Griegi li xtaqu jarawh billi jgħid waslet is-sija li fiha bin il-bniedem ikun igglorifikat. Jekk fir-rakkont tat-tix ta' Kana Ġesu jgħid lill-ommu li s-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx, tema li nkomplu naqraw fuqha kemm il-darba f'dan l-Evanġelju, issa għall-ewwel darba fil-kapitlu 12 u mhux f'kombinazzjoni quddiem udjenza mhux tas-soltu, Ġesu jiddikjara li kienet waslet is-sija tiegħu. Ġesu jispjega din is-sija li kienet waslet permezz ta' xbija tal-ħabba tal-qamħ, meta jgħid: tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħida, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. San Injazju ta' Antiokkja juża din ix-xbija għal martirju li hu kien se jirċievi meta jitkellem fuq innifsu bħala l-ħabba tal-qamħ li kien ser isir tħin taħt is-snin tal-iljuni li kienu se jikluh. It-tixbija tal-ħabba tal-qamħ li trid taqa' biex tagħmel il-frott tagħmel parti minn numru ta' sentenzi ta' Ġesu f'dan l-Evanġelju li jirreferu għat-tifsira tal-mewta sagrifikali tiegħu fuq is-salib. Anke jekk bir-raġun kollu ħafna mill-istudjużi ta' San Ġwan jaqblu li t-tifsira ewlenija tal-mewta Ġesu f'dan l-Evanġelju tintrabat aktar mal-idea ta' glorifikazzjoni milli ma' dik ta' sagrifiċċju. L-ewwel referenza għat-tifsira sagrifikali ta' Ġesu insibuha fil-bidunet ta' dan l-Evanġelju. Meta Ġwann il-Battista ra li Ġesu riesaq lejh huwa jgħid lid-dixxipli araw il-ħaruf tal-Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. L-idea ta' Ġesu bħala ħaruf l-Evanġelista jiżviluppa matul ir-rakkonti tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Biżżejjed jekk ngħidu li l-Evanġelista San Ġwann ma jaqbilx mal-Evanġelji sinottiċi dwar id-data tal-mewt ta' Ġesu. Għaliex fl-Evanġelju ta' San Ġwann Ġesu imut lejlet il-festa tal-Għid, jiġifieri 24 siegħa qabel il-mewt kif irrakkuntata fl-Evanġelji sinottiċi. Fl-istess ħin, jiġifieri għall-ħabta ta' nofsinhar, u fl-istess jum, jiġifieri lejlet il-festa tal-Għid, meta l-Lud kienu jmorru fit-tempju sabiex jissagrifikaw il-ħrief ħalli fil-għaxija setgħu jiċċelebraw il-festa tal-Għid, f'dak l-istess ħin u f'dak l-istess jum, Alla l-Missier kien qed jissagrifika lill-ibnu il-ħaruf veru li bid-demm tiegħu u mhux bid-demm tal-annimali neħħa id-dnub tad-dinja. Mill-analoġija tal-ħabba tal-qamħ li trid taqa' sabiex tagħmel il-frott, Ġesu jkompli jispjega min iħobb li l-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Ejjew ninutaw il-kuntrast bejn il-verbi li juża Ġesu. Iħobb f'kuntrast ma jobgħod. Titlef f'kuntrast ma tħares.
it-tifsira tal-kuntrasti ta' daw il-verbi joħroġ tajjeb minn edizzjonijiet differenti ta' din is-sentenza ta' Ġesu kif insibuhom fl-Evanġelji sinottiċi. Fil-verżjoni ta' San Luqa, pereżempju, is-sentenza ta' Ġesu dwar li wieħed għandu jobgħod il-missieru u l-ommu u l-ħajtu stess bħala kundizzjoni neċessarja għad-dixxipulat hija waħda li faċilment taħsad lil min jismagħha. Dan kollu l-verżjoni ta' San Mattew ta' din l-istess sentenza tagħmel il-punt aktar ċar u allura tgħinna nifhmu l-istil semitiku tal-verżjoni ta' San Luqa. Għaliex San Mattew naqraw hekk: min iħobb lill-missieru jew l-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Fl-aħħar ċena Pietru iwiegħed il-Ġesu għalik jiena nagħti ħajti. Imma fil-fatt Pietru seta' jagħmel hekk biss wara il-qawmien ta' Ġesu. Meta fil-kapitlu 21 f'waħda mid-deriet ta' Kristu l-xoxt, Ġesu jispjega lil Pietru bliema mewt huwa kien sejjer imut. Inhu bil-wifqa u mill-kodba tal-kant sejrin inkantaw żewġ strofi mill-innu Mulej Ismana numru 31. Mulej Ismana u ħenna lina maħf
مغفرة عالذنوب تناتينا فالمكان مولاي يسمعنا وغنى لينا مغفرة عالذنوب تناتينا سلطان الجلوريا مخبوب فديتانا عينينا مدمم ليك بالفئ دهورو إن جاسو تويب القطاها البتانا فلمكن مولاي يسمعنا وغنى لينا مغفرة عالذنوب تناتينا مولاي صوبنا قدامك نشتاختم بودنيك مفتوحة اسمع البكيتانا تسخن شالينا أختي تنغفريلنا فلمكن مولاي يسمعنا وغنى لينا مغفرة عالذنوب تناتينا Naddu għal-fażi tal-operazzju f'din il-lezzju. Nixtiequ naraw lil Ġesu. Naħseb li l-kol naqblu hija talba sabiħa li daw il-Griegi jagħmlu lil Filippu. U din tkun ix-xewqa kontinwa tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu li tara għall-Evanġelista San Ġwan ifisser li temmen. Hekk jgħid Tumas meta sħabu l-oħra tarfulu li kienu raw il-Kristu xoxt waqt li hu ma kienx magħhom. Dakinhar Tumas qal jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqgħid sibej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu jiena ma nemminx. Dan l-episodju nkiteb għal ġenerazzjoni ta' wara l-Evanġelista. Ġenerazzjoni li qatt ma kienet rat lil Ġesu b'mod fiżiku bħalma kienu rawh l-Apostli. Ġenerazzjoni għalhekk li faċilment bdiet tistaqsi kif se temmen kemm il-darba huma qatt ma kienu raw il-Ġesu. Nistgħu ngħidu li din hija wkoll il-problema tagħna li aħna wkoll nixtiequ naraw il-Ġesu imma fejn se narawh? Lil Ġesu issa se narawh b'mod differenti mill-mod kif rawh l-Apostli li jgħixu miegħu. Lil Ġesu nistgħu narawh issa igglorifikat fil-mod kif hu ġie merfuħ il fuq. Xi ħaġa li tibqa' tiġri qudiemna f'kull Ewkaristija li aħna niċċelebraw. Dik il-ħabba tal-qamħ li biex tagħmel il-frott trid taqa' u tmut titfisser fil-kliem li Ġesu jtenni fid-diskors fuq l-Ewkaristija. Meta tkellem fuq innifsu qal jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja ta' dejjem. Huma biss dawk li jemmnu li jistgħu jifhmu dan il-kliem. L-istess kif huma dawk li jemmnu li jistgħu jifhmu b'xi mod il-mod li bih San Ġwan
jippreżenta il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu bħala mument ta' glorifikazzjoni. Sabiħ ninnutaw ukoll kif it-talba ta' daw il-Griegi ma ssirx direttament lil Ġesu. Imma l-ewwel huma marru għand Filippu li kien minn Betsajda tal-Galilea u li dan imbagħad mar Indri li bħalu kien mill-istess belt. Dan il-mod li xi ħadd jieħu lil xi ħadd ieħor għand Ġesu hija teknika li tiġri mal-paġni tal-Evanġelju ta' San Ġwan. Hekk pereżempju Ġwann il-Battista kienu li wassal sabiex 2 mid-dixxipli tiegħu imorru wara Ġesu. B'hekk Ġwann il-Battista kien il-mezz li wassal lill-Indri u lid-dixxiplu ieħor li jibqa' bla isem għax jirrappreżenta lilna l-koll jgħid mix-xena Ġwanni biex jibqgħu biss Ġesu ma' daw iż-żewġ dixxipli. Hekk ukoll Indri dan l-ewwel dixxiplu li mexa wara Ġesu. Meta sab il-Ġesu l-ewwel ma għamel kien li mar isib il-ħuħ xmun u ħadu għand Ġesu. Hekk ukoll Filippu wara li ġie msejjaħ minn Ġesu. L-ewwel ma għamel kien li mar isib il-Natanjel u ħadu għand Ġesu. Hekk ukoll il-mara Sammaritana meta hija skoprit li dak ir-raġel ħdejn il-bir li dak ir-raġel kien il-Messija hija marret ir-raħal u ġabet in-nies kollha tar-raħal sa ħdejn Ġesu. Mod illi meta għamlet dan hija titwarrab mix-xena u jibqa' Ġesu man-nies tar-raħal. Hekk ukoll fix-xena li qegħdin nimmeditaw fuqha. Il-Griegi jmorru għand Filippu, Filippu jmur għand Indri u 2 flimkien imorru għand Ġesu. Dan hu dak li jitlob minna id-dixxipulat li aħna nibqgħu nresqu lil xulxin għand Ġesu. Allura aħna wkoll għandna bżonn lil Filippu, aħna wkoll għandna bżonn lill-Indri, ċoe aħna għandna bżonn lill-Knisja. Aħna għandna bżonn persuni li bil-fidi kbira tagħhom iwasluna sabiex naraw lil Ġesu. Fl-istess ħin Filippu u Indri irid ikun jiena li fil-missjoni li għandna bħala dixxipli rridu nitalmu nieħdu aktar persuni għand Ġesu sabiex jaraw lil Ġesu. Fl-episodju tas-sejħa tal-ewwel dixxipli dan il-verb tara jissemma b'mod tassew straordinarju meta Indri u d-dixxiplu ieħor bla isem staqsew lil Ġesu fejn jammar. Dakinhar Ġesu weġibhom ejjew taraw. U immedjatament naqraw dan il-kliem. U marru miegħu raw fejn kien joqgħod u dakinhar baqgħu miegħu. Għalkemm hawnhekk l-Evanġelista jgħidilna li daw id-dixxipli raw fejn kien joqgħod Ġesu, l-Evanġelista qatt ma jgħidilna il-post fejn kien jammar Ġesu. Għaliex? Għaliex għal dan l-Evanġelista Ġesu ma jammarx f'xi lokalità ġeografika. Imma Ġesu jammar fi ħdan il-missier kif naqraw fit-tmiem tal-prologu ta' San Ġwan. U għalhekk li fis-silta li qed nimmeditaw fuqha Ġesu jgħid: jekk xi ħadd irid jaqdini huwa għandu jiġi warajja u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Il-post tad-dixxiplu mela huwa l-istess post fejn hemm Ġesu. Imma biex niskopru fejn hu dan il-post, l-ewwel irridu nitalmu naqdu lil Ġesu. Din hija s-sekwenza tal-verbi li uża Ġesu f'din is-silta. Filwaqt li fit-traduzzjoni sinottika il-verb diakoneo taqdi huwa użat b'mod abbundanti, f'San Ġwan dan il-verb jintuża biss hawnhekk f'din is-silta u fis-sentenza ta' warajha. F'dan il-kuntest li taqdi lil Ġesu ifisser li titgħallem tagħti ħajtek għalih
fuq l-eżempju tiegħu stess. Nafu li qatt mhu faċli nagħmlu dan. Din kienet ukoll l-esperjenza interjuri li għadda minnha Ġesu f'din l-istess silta meta jkompli jgħid: issa qiegħed inħoss ruħi mħawda u x'naqbad ngħid. Missier, eħlisni minn din is-sija, imma jien għalhekk ġejt għal din is-sija. Din l-agonija interjuri naqraw fuqha fl-episodju tal-Ġitsemani kif insibuh rakkuntat fl-Evanġelji sinottiċi. Episodju l-Evanġelista San Ġwan jurina li kien jaf bih imma li jħallih barra. Hekk jgħid San Mark. U Ġesu miegħu il-Pitru, il-Ġabu, l-Ġwanni u bdew jaħkmuh il-biża' u dwejjaq. Littra li Lut ukoll tagħmel referenza għal dan l-istat interjuri ta' Ġesu, meta fil-kapitlu 5, vers 7 naqraw hekk. Meta kien fuq din l-art, Ġesu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. Mhux kulħadd iżda jaqbel kif għandna ninterpretaw din is-sentenza ta' Ġesu fl-Evanġelju ta' San Ġwan. Jekk din għandix tiġi ppreżentata f'forma ta' mistoqsija, jiġifieri missier eħlisni minn din is-sija, jew inkella fil-forma ta' affermazzjoni, jiġifieri missier eħlisni minn din is-sija. Fuq din il-question mark inkitbu diversi volumi fuq San Ġwan. Jiena naħseb li għandna nħalluha fil-forma ta' mistoqsija, missier eħlisni minn din is-sija, għaliex ma' din il-mistoqsija Ġesu stess jipprovdi tweġiba meta jkompli jgħid: imma jiena għalhekk ġejt għal din is-sija. Ir-rieda tal-missiera l-ibnu kellha titwettaq f'din is-sija tal-mewt tiegħu. Aħna wkoll quddiem is-sija tal-ħajja tagħna, quddiem id-tbatija, quddiem mumenti li jħawduna faċilment li nagħmlu l-istess reazzjoni. Missier, eħlisni minn din is-sija. Imma quddiem daw is-sentimenti għandna niftakru fil-kliem ta' Ġesu lid-dixxipli. Meta waqt l-aħħar ċena jgħidilhom hekk: tħallux qalbkom titħawwad, emnu falla u emnu fija wkoll. Għaliex nistgħu nagħmlu kuraġġ? It-tweġiba jagħtilna Ġesu stess f'din is-silta li qed nimmeditaw fuqha meta jkompli jgħid: il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa il-prinċep ta' din id-dinja. Il-mument tal-glorifikazzjoni ta' Ġesu, jiġifieri il-mument tal-mewt tiegħu, huwa mfisser bħala mument ta' ġudizzju, bħala mument ta' rebħa fuq il-prinċep ta' din id-dinja, jiġifieri fuq ix-xitan. Din hija t-tama ta' kull min jemmen. U mhux biss, is-salib mhuwiex infisser biss f'dan l-Evanġelju bħala mument ta' ġudizzju, imma wkoll huwa mfisser bħala mument li fih meta nintrefa' l fuq mill-art jgħid Ġesu jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Kemm hu sabiħ dan il-vers. Meta nintrefa' l fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Is-salib huwa l-waqt fejn fil-waqt fajnej dawk li ma jemnux kien il-mument tal-falliment ta' Ġesu, fl-għajnejn ta' dawk li jemnu, għal dawk li jaraw, is-salib kien il-waqt li fih Ġesu ġibidna lejh. Dan hu l-mument li ġie spjegat tajjeb fis-silta tal-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd li għadda bl-eżempju tal-arblu li kull min iħares lejh ifiq. Aħna wkoll nixtiequ naraw il-Ġesu bħalma xtaqu daw il-Griegi. Illum qed narawh qudiemna fuq is-salib. Mhux bħala tellif, imma bħala dak li ġie glorifikat. Bħala dak li qed jiġbidna lejh lejn l-imħabba tiegħu li deret għalina bħal ħabba tal-qamħ
li għax mietet tat il-frott tal-imħabba tiegħu lejna. bil-wifqa u ser inkantaw mill-kodba tal-kant mulej ħnina ħna nitolbuk numru 190.
biex natuk ima u ġieħ kull ħin. Mulejn jiena aħna nittolbuk fil-waqt li nollu l-qlubna smana fik biss tinsab it-tama tagħna u għalkemm dnibna taf li aħna nħobbuk. Issa wara li ċ-ċelebrant jistedinna għat-talb, aħna mistiedna biex namlu it-talbiet tagħna u nwieġbu bil-kant Kyrie eleison. Missier Qaddis, Missier Tajjeb, inti ġbartna hawn il-lejla biex aħna flimkien nisimgħu u nixtarru l-kelma tiegħek. Ta' dan id-don nirringrazzjawk u nitolbuk ukoll tilqa' dan it-talb li se npoġġu quddiem it-tieba u l-ħniena tiegħek. Smana. Kyrie eleison. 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 Infissru it-talb kollu tagħna fit-talba li għallimna ħuna u sidna, missierna li inti bismawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u
u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajli l-Alla. U hekk ġejna fit-tmiem ta' sensiela ta' lezzjo f'isem il-Ministru Provinċjal Patri Martin Mikallef nixtiequ nirringrazzjawkom. Fakrukom li ħdejn il-bibien ta' barra hemm il-handouts ta' din il-lezzjo tal-lum. Nagħlqu din iċ-ċelebrazzjoni billi nkantaw O mulej natuk kull ġieħ numru 132. O mulej natuk kull ġieħ sit tal-ħlejja in imuk tijek narfu kabor l-erf u koll-anġli iberkuk dik saltnatek aqda u slim min arbidu min artmim mulej meċi lilna l-koll daw għall-onja għawi l-fqar biex saltnatek tikber fl-art għazilna inti xoħol u d-dar serħu kol il-mejtin l-eżestana fl-art reqdin